Tul is-sena li għaddiet, il-Ministeri tal-Gvern għamlu 786 talba lill-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku biex din tapprovalhom ħatrit qabel jingħataw. Dan jirriżulta mir-rapport annwali tal-istess Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku li l-missjoni tagħha hi li tagħti pariri u rakkomandazzjonijiet lill-Prim Ministru dwar ħatrit, promozzjonijiet, tneħħija u azzjonijiet dixxiplinarji fis-Servizz Pubbliku. Ir-rapport jindika kif il-Kummissjoni ħarġet 347 notifika brabta ma' ħatriet dwar proċess ta' għażla, ħatriet posposti jew blura, tiġdid ta' kuntratti u tneħħija ta' ħatriet. Ir-rapport juri wkoll li bejn Marzu u Diċembru tas-sena li għaddiet, il-kapijiet tad-dipartimenti fis-Servizz Pubbliku ħadu 58 azzjoni dixxiplinarja. Filwaqt li sal-aħħar tas-sena 18 il-każ kienu għadhom pendenti, twaqfu 14 il-każ. 9 ma nstabux ħatja, 8 ingħataw twissija bil-miktub, 8 oħra ġew sospiżi mix-xogħol mingħajr paga għal 5 ijiem u persuna nżammit il-għażieda. Il-Kummissjoni għamlet ukoll 51 rakkomandazzjoni lill Prim Ministru dwar każijiet li jinvolvu proċeduri kriminali kontra uffiċjali pubbliċi. Ġie rakkomandat li 19 jiġu sospiżi b'mod temporanju sakemm tinqata' l-kawża. F7 oħra l-Kummissjoni rrakkomandat it-tneħħija ta' sospensjoni prekawzjonarja u 5 każi fejn l-uffiċjali ma nstabux ħatja. Il-bqija tal-każijiet ġew riżolti penali. Il-Kummissjoni analizzat ukoll żewġ appelli dwar tkeċċija minħabba li ma marrux għax-xogħol mingħajr leave għal 10 ijiem. F'każ minnhom il-Kummissjoni ma sabitx raġuni għal d-deċiżjoni tal-kap tad-Dipartiment kellha tinbidel, fil-każ ieħor il-Kummissjoni qablet li l-uffiċjal kellu jiġi eżaminat minn bord mediku.